L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum 12 ta' Jannar fl-ewwel ġimgħa ta' żmien ta' matul is-sena. Imexxi l-quddisa l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Puti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħniena tiegħek mulej għati widna t-talb umli tagħna. Għammel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibni Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel minn Ramatajm Sofim mill-muntanji ta' Efraim. U kien jismu Elkana bin Ġeroham bin Elihu bin Tohu bin Suf minn Efraim. U kellu żewġ nisa, waħda jisimha Anna u l-oħra Peninna. Peninna kellha wlied, imma Alla ma kellix wlied. Min sena l-oħra dan ir-raġel kien jitla' silu mill-belt tiegħu biex jadura lil mulej tal-eżerċti u joffrilu sagrifiċċju. Kien hemm iż-żewġ ulied ta' Eli, Ħofni u Finehas assisin tal-mulej. Ġara li f'jum minnhom Elkana offra s-sagrifiċċju ta' isma lil martu Peninna u lis-subien u l-bniet tagħha wkoll. Imma lil Anna għalkemm kien iħobba ta' sem wieħed biss għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Il-mara l-oħra kienet tinkija u tweġġaħħa għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Hekk kien jiġri kull sena, meta kienu jitilgħu f'dar il-mulej, hekk kienet tħobb tinkija u Anna kienet taqbad tibki u ma tikolx. Darba żewġa Elkana qalilha: Anna, għaliex qiegħda tibki u għaliex m'intix tiekol? Għala int qalbek sewda. Minix jien aħjar għalik minn 10 ulied? Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lil Alla. Lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Xirrot lil mulej għal ġid kollu li għamel miegħi, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Intemm lil mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Intemm lil mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem. Lilek mulej noffri sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr.
Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, jgħid il-mulej. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jxanda l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija lemaħ il-xmun u l-ħuħ indri qegħdin ikalaw ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ixbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra li l-ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu ixbiek u minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qegħdin hawnhekk fil-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu, l-Evanġelju skont San Mark jidinna li issa Ġwanni hu arrestat u Ġesu jibda ixandar l-aħbar it-tajba. U jibda bil-kliem: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, indmu u emmnu fl-Evanġelju. Juri wkoll ir-rabta ma' Ġwanni l-Battista. Nixtieq li naħsbu ftit fuq dil-kelma, il-mod kif Ġesu qiegħed din l-aħbar it-tajba. Jgħid is-saltna ta' Alla waslet. Imbagħad jistieden lin-nies biex jemmnu fl-Evanġelju, jindmu u jemmnu fl-Evanġelju. Ġesu qed jgħid li s-saltna ta' Alla waslet u hu preżenti s-saltna ta' l-imħabba, ta' ħniena, ta' maħfra u Alla li jsalva. Imbagħad jagħmel l-istedina lin-nies biex jindmu jemmnu fl-Evanġelju. U għalhekk huwa hu l-ewwel preżenti. Is-saltna ta' Alla ma tiddependix fuq min jaċċetta biex teżisti. Kultant aħna naqilbuha din ngħidu jekk aħna ma nindmux Alla ma jħobbniex. Jekk aħna ma nibdlux il-ħajja tagħna Alla ma jħobbniex. Mhuwiex hekk. Alla jħobbna u jibqa' jħobbna. Aħna ma nkunux inħobbuh jekk nirrifjutawh. Imma hu jibqa' jħobbna. Il għaliex dik hija r-realtà, is-saltna ta' Alla waslet. Minna jiddependi jekk nilqawx l-istedina u jekk naċċettawx din l-imħabba ta' Alla f'ħajjitna. U għalhekk meta naraw hawnhekk isejjaħ l-ewwel dixxipli tiegħu naraw ukoll din l-istedina li jagħmel Ġesu u li jistenna lilhom biex b'libertà iwieġbu għal din is-sejħa tiegħu. Hawnhekk għandna dawn l-erba' xmun u indri, ġagbu u ħuħ Ġwanni, l-erba' li huma sajjieda li Ġesu sejħilhom biex jimxu warajh u biex hu jagħmilhom imbagħad sajjieda tal-bnedmin. Araw kif jażel Ġesu. Ma fittix Ġesu il-min kellu ħafna flus, il-min kellu l-poter, jew il-min kien magħruf għax għaref ħafna. Imma għażel sajjieda biex minnhom hu jagħmel
sajjida tal-bnedmin, għażel nies ta' qalb ġeneruża. U naraw hawnhekk it-tweġiba hija mill-iktar ġeneruża. Minnu fih telqu kollox, telqu xbik u marru warajh. U Ġesu jurihom kif hu juża it-talenti tagħhom għas-saltna tiegħu. U juża il-karatteristiċi tagħhom tal-ħajja tagħhom għas-saltna tiegħu. Hawnhekk isemmilek żewġ affarijiet importanti li kienu jagħmlu bħala sajjieda. Ikalaw ixbiek, xmunu indri kienu qegħdin ikalaw ixbiek, u tnejn l-oħra, Ġagbu u Ġwanni, kienu qegħdin isewwu ixbiek. Iż-żewġ affarijiet huma importanti għal sajjieda, għal minu sajjied. Ġesu urihom kif huma importanti wkoll dawn it-tnejn għal minu sajjied tal-bnedmin. Il għaliex li kalaw ixbiek kien importanti ġifieri li joħorġu biex iktar nies isiru parti mill-familja ta' Alla, jilħqu lill-imbedin. U li jsewwu xbiek ukoll huwa importanti fil-ħajja tal-familja ta' Alla. Għax hemm dejjem x'tirranġa, x'issewwi, x'itfejjaq feriti li jridu jitfejqu biex tkun tassew il-familja ta' Alla u ma tikbirx it-tiċrita li jkun hemm fil-familja ta' Alla. U għalhekk dawn it-tnejn Ġesu urihom imbagħad kif jistgħu jużawhom għas-saltna tiegħu. Aħna min-naħa tagħna l-kelma tal-Alla lilna tistedinna propju biex aħna nilqgħu din is-saltna tiegħu f'qalbna ta' mħabba, ta' maħfra, ta' ħniena. U jistedinna wkoll Ġesu biex inkunu aħna kollaboraturi fil-ħidma tiegħu. Li tibqa' tiegħu. Għalhekk is-saltna tal-Alla hija dejjem Alla li jaħdem. Mhux aħna xi ħadd minna li jgħid bis-saħħa tiegħi. Bis-saħħa tiegħi qegħdin isiru dawn l-affarijiet ta' ġid, bis-saħħa tiegħi qiegħed ngħin in-nies biex jesqu. Hija bil-qawwa ta' Alla li taħdem fina jekk aħna nilqawha u jekk aħna naċċettawh u nkunu kollaboraturi miegħu. Nitolbu din il-grazzja llum li aħna nilqgħu is-saltna tiegħu f'qalbna, minna jagħmel Ġesu d-dixxipli tiegħu, imbagħad inkunu anki ġenerużi biex minna jagħmel ukoll kollaboraturi fil-ħidma tas-saltna tiegħu. Nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna nilqgħu is-sejħa tiegħek ħalli nimxu dejjem warajk b'imħabba kbira u b'ġenerożità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk ukoll l-vokazzjonijiet tal-ħajja saċerdotali u reliġjuża biex ikunu ħafna li jwieġbu għas-sejħat li inti tagħmel nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li llum qed jerġgħu jiltaqgħu flimkien fl-iskejjel għalihom għall-għalliema għall-edukaturi kollha. Nitolbuk mulej biex inti tberikhom u tkun magħhom ukoll f'din il-ħidma importanti fil-qasam ta' edukazzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk speċjalment anki għal min għaddej minn tbatija kbira bil-mart tiegħu jew tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li jinsabu waħedhom u li għaddejjin ukoll minn diffikultajiet propju għax waħedhom jew iħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqahom fi ħdanek
tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma' qaddisin u l-anxi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis milli Alla tal-eżerċiti is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qommin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mie għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti iġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Ilmu lej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Noffru dan ir-Rożarju llum għall-istudenti, għall-edukaturi, għall-ġenituri u familji tagħhom, issa li l-istudenti qed jerġgħu jibdew jiltaqgħu fl-iskejjel biex tkun esperjenza tassew tajba u ta' ġid għalihom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma' t-talb tagħna dak it-twieled tarina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltratek ikun li trid kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem.
Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dubietna ħarista min-nar tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-beħ kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu, wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarissna minna tal-infern, u ġenera l-beħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femba tal-Papa missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina.
Trinita Qaddisa Alla Wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mela ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament sal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.